Il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar il-ħatra tal-Ispeaker Angelo Farrugia kienet influenzata bil-kbir mid-deputati Beppe Fenekadami u Carola Aquilina. Sostnew dan imkejjen informati sew fil-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista, li fissru kif sa qabel il-laqa tal-grupp parlamentari tal-Oppożizzjoni li saret it-tlieta filgħaxija, il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech kien għadu ma ddikjarax pożizzjoni ċara. Madanakollu, la darba saret il-pressjoni minn dawn id-deputati u magħhom Mark Antony Sammut, il-Kap Nazzjonalista wera ruħu riżolut li l-grupp parlamentari ikun kontra. Jirriżulta li deputati oħra ta' esperjenza fil-Parlament għadu pass lura fil-laqa tal-grupp parlamentari, fil-waqt li oħrajn, inklużi mill-ġodda, tkellmu privatament dwar kif il-grupp parlamentari nazzjonalista kien taħt pressjoni biex jappoġġja din in-nomina minkejja li mhux l-ewwel darba li l-Speaker Angelo Farrugia ta' rulings li fihom ta' raġun lill-Oppożizzjoni. Oħrajn sostnew li relazzjoni ta' xogħol miegħu dejjem kienet tajba, iżda l-ewwel deċiżjoni tal-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista kienet dik li joħroġ kontra Angelo Farrugia. Fil-fatt dan tħabbar fis-stqarrija tal-Partit Nazzjonalista tard it-tlieta filgħaxija. Fit-tmiem il-laqa li saret fid-dar ċentrali f'jiem ta' ġliet u kriżi fil-Partit Nazzjonalista, intqal li l-grupp parlamentari ta' Bernard Grech ma jridx li Angelo Farrugia jerġa' jippresedi l-Parlament Malti. In-nomina ta' Angelo Farrugia bħala Speaker tal-Kamra ta' Rappreżentanti fl-14 il-leġislatura mistennija titressaq mill-Gvern nhar is-Sibt li ġej. L-Speaker jinħatar b'maġġoranza sempliċi tal-Parlament Malti u l-Prim Ministru sostna li Farrugia baqalu kontribuzzjati anki għaliex kienu li beda numru ta' riformi fosthom l-awtonomija tal-Parlament. Din se tkun it-tielet darba li Angelo Farrugia se jkun nominat għal dan l-irwol. Darba l-Partit Nazzjonalista vota favorih u darba oħra kontrih.